naf jien li taf tuża l-isbaħ kliem tieħu qalbek magħha l-bogħod u titradik. Kif spiċċat is-serjetà għat li tlift il-volontà kienet skuża li jien għat ma b'sarta li aħna konna tnejn ħenjin kont naħseb jien kull ħin lejl u nar kont dejjem noħlob naħseb fik lejk fis-sner saqbla ma naf li ta' mħabbtek sensil skjaf għadda żmien u ntbaħt li ma b'sarta li ma swew xejn is-sagrifiċċji bil-kemm tħares lejn wiċċi illum ma nafx qed ħoss daqskemm lilek għadni nos dar intemm tbiddel iż-żmien u għal xejn niftakar jien nibqa' nġedded dak li mrar minn tal-antik fajla ħelwa jgħidu n-nies biex snin kejjaj bla qis sar bejnietna jien qatt ma b'sarta li ma swew xejn is-sagrifiċċji bil-kemm tħares lejn wiċċi illum ma nafx qed ħoss daqskemm lilek għadni nos fajla ħelwa jgħidu n-nies biss li nkejjaj bla qis sar bejnietna jien qatt ma b'sarta li sar bejnietna jien qatt ma b'sarta li